Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-ewwel stabbiliment ta' Casanova f'pajjiżna taħt it-tmexxija tal-kumpanija Grek Endelul. Dan l-ewwel ħanut fin-Naxxar infetaħ b'investiment ta' €900,000. Casanova hija waħda mill-akbar ditti fl-Italja u ħsieb tal-kumpanija huwa li tkompli tifrex l-istabbilimenti tagħha f'lokalitajiet oħra madwar pajjiżna. Akkumpanjat mid-direttur ta' Casanova Malta, Jani Ellul, Dr. Abela żar l-ewwel ħanut ta' Grek Endelul u ltaqa' mal-ħaddiema tal-kumpanija filwaqt li sema iżjed dwar l-investiment li għamlet il-kumpanija matul dawn l-aħħar snin. It-tmexxija ta' Casanova laqgħet lill-Prim Ministru u spjegatlu dwar l-investiment li sar f'pajjiżna biex f'Casanova tkun tista' tilqa' l-ewwel klijenti fil-jiem li ġejjin. We believe Malta is a very dynamic market, open for new ideas, and is also, of course, a neighboring country with very close culturally. So this is, of course, ideal for us as a first step to expand our franchising model abroad. Il-Prim Ministru innota il-perseveranza u r-reżiljenza li għandha il-kumpanija Grek Endelul li minn bidu sempliċi lura fil-ħamsinijiet illum il-ġurnata il-ġenerazzjonijiet sussegwenti irnexxielhom jattiraw kumpanija internazzjonali bħal Casanova biex tiftaħ l-ewwel stabbilment f'pajjiżna. Dr. Abela irringrazzja lil ħaddiema li se jkunu qegħdin jiffurmaw parti mit-tim ta' Casanova. Min-naħa tiegħu is-Sur Ellul stqar li dan l-investiment seta' jkun possibbli biss grazzi għal għada ekonomika b'saħħitha li jinsab fiha pajjiżna u qal ukoll li l-investiment li sar kien l-għażla naturali għall kumpanija biex tkompli timraħ u tilħaq iżjed is-suq lokali. Bid-ditti li diġà nirrappreżentaw li huma ġiganti fl-industrija tagħna dik għenet biex fetħed daqsxejn bibien u naħseb il-proġett illi proponejna li jkun proġett wieħed ta' home decor center għenet ħafna biex ikkonvinċejna li l-Casanova jiġu Malta. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm il-membri parlamentari Chris Saġus u Romilda Zarb.